Mis-sibt ma' 7,500 persuna li huma ex-membri tal-korpi, ex-ħaddiema tax-xatt u anki ex-ħaddiema jew membri preżenti tal-korp tal-Pulizija bdew jirċievu ċekk. Bejniethom dawn il-persuni ser jingħataw madwar 12 miljun euro. Dawn lotjiet għall-inġustizzji u anomaliji tal-imoddi se jingħataw għat-tielet sena konsekuttiva. Il-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali, Michael Falzon, saħaq li qed titwettaq weda oħra tal-manifest elettorali. Għalli mis-sena d-dieħla għall-ewwel darba se jsiru ħlasijiet ukoll lill-eks membri tal-korpi li wara li spiċċaw mill-ingaġġ tagħhom daħlu jaħdmu f'entitajiet jew kumpaniji parastatali. Wieħed min jiġbed l-attenzjoni ukoll għal fatt li mis-sena d-dieħla minn dan il-pagament ħajkun hemm ukoll żewġ kategoriji oħra ġodda li ħajbdew jirċievu benefiċċju li huma l-eks ħaddiema tal-Gas Board u dawk li kienu fil-korpi imma kienu attwalment jaħdmu fis-settur pubbliku huma korporazzjonijiet pubbliċi oħrajn. Blotjiet ta' din is-sena b'kollox s'issa se jkunu bbenefikaw madwar 8,100 persuna jew werrieta tagħhom li bejniethom ħadu ftit aktar minn 44 miljun euro. Għas-sena d-dieħla hemm allokati 13 miljun euro oħra biex bekk it-total ta' qotjiet imħallsa sas-sena d-dieħla ser ikunu qed jaqbżu 57 miljun euro. Il-ħlasijiet totali għall-eks ħaddiema tal-korpi u dawk tal-Gas Board bejniethom ħajrċievu ma' 7 miljun euro f'otjiet. Dawn lotjiet ser jingħataw ukoll l-uffiċjali tal-Pulizija li ma' ħlasijiet dovuti u madwar sara mhux imħallsa bejn Settembru tal-1993 u Diċembru tal-2009. L-uffiċjali tal-Pulizija li qed jibbenefikaw jgħoddu mal-2500 u dawn huma fil-grad ta' kuntistabbli, surġent jew surġent maġġur. Fosthom dawn hemm madwar nofshom li għadhom qed iservu fil-korp tal-Pulizija bil-ħlas totali lil dawn il-Pulizija huwa ta' 2 miljun euro. Min-naħa tiegħu il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna fakkar li l-Gvern ma kellux obbligu legali biex jagħti lotjiet. Da jista' jsir għax l-ekonomija b'saħħitha. Jiġri min jipprova jnaqqas l-attenzjoni minn fuq l-ekonomija u jipprova jitfajneh fuq affarijiet oħra, irid jifhem li jekk ma jkunx hemm xi tqassam, jiġifier l-ekonomija tkun b'saħħitha, għal xejn jkun hemm argumenti. Ta' min wieħed jissottolinja li l-ekonomija u s-saħħa tal-ekonomija hija lajn tal-ġid li jkun qiegħed jitqassam fil-pajjiż. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.